Mela, dilli, żgur li di mqarba wis. Di tajba. O le, taqbejla ta' tfal din. Poezija, għandi pupa wis sabiħa ta' Treverzara. Għandi pupa wis sabiħa, aħmar wiċċa bħal peprin, xinnon fuħa b'saħħti kollha, issir tixbaħ lil Jacqueline. Ma ngħidlekx kemm gost tatini meta tqis li xtrajta b'xejn, mhux żgur qamet 12 lira minn fuq stol f'Petticoat Lane. Għanda para Alla jbirikom, puntati kif imiss, anki għanda l-sini ferfer biex natiha xi French kiss. Parajnejn mill-lawn is-sema bħalhom żgur ma ssibx Halloween u bl-eyelashes daqs xkupillija bħal ta' stripper taħt l-20. Imma l-isbaħ ħaġa l-għanda huwa Pikachu gustus. Vera ħelu, veru wartab, bissu f'ġinġer bħal qattus. U dil-pupa dejjem lesta biex nilabu lob sabiħ. Qatt ma tkun brasatu ġaħħa, qatt ma tgħid lillu minn sieħ. Lesta biex tipprova kollox. Mis-salozza fuq il-bejt, fost il-lob li tippreferi l-għaxqa tagħha l-kukku żejt. U għalhekk parir natikom, kintom single tibżaw xejn. Biljett taqtaw mal-Air Malta u morru dritt Petticoat Lane.